Ostakli għal-familja ta' Ismael Muscat biex iġibu lejn Malta l-katavru tiegħu. Dan għaliex Mart Ismael, illi hija Ċiniża, ma tridx taċċetta r-rapport tal-Pulizija Ċiniża illi qed jitfgħu it-tort tal-aċċident fuq żewġha. Qabel ma Mart il-vittma taċċetta r-rapport, il-Pulizija Ċiniża mhux se tħalli l-katavru ta' Ismael jitniżżel Malta għad-difna. Ismael Muscat kien miżżewweġ Ċiniża u ilu jgħix f'dan il-pajjiż mis-sena 2007 u tilef ħajtu traġikament fl-24 ta' April li għadda wara li tajjer minn karozza waqt li kien qed isuq ir-rota. Martu qed issostni li mill-GPS li kien imwaħħal mar-rota fil-ħin tal-inċident jirriżulta li sewwieq li tajru qatlu kien għaddej b'veloċità eċċessiva. Jirriżulta li jekk Martu taċċetta r-rapport tal-pulizija titlef kull dritt tad-danni. Il-ġimgħa li għaddiet il-familja Maltija ta' Ismael anke kitbet lill-Prim Ministru Joseph Muscat u lill-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella. B'riżultat ta' dan, illum stess uffiċjal mill-Ambaxxata Maltija f'Beijing mar fil-Belt Ċiniża ta' Hefei fejn ħalla ħajtu Ismael biex jgħin lil Martu f'din il-kwistjoni. Apparti li l-Gvern Malti fi sqarrija l-familja ta' Ismael Muscat ringrazzjat lill-President tal-Għaqda ta' ħbiberija bejn Malta u Ċina Reno Calleja li qed juża l-esperjenza u l-kuntatti li għandu f'dan il-pajjiż biex jgħin lill-familja Muscat f'dan il-perjodu diffiċli għaddejja minnu.